Il-Partit Nazzjonalista rrid imur kontra rakkomandazzjoni tal-Kumitat Ornis biex jinfetaħ l-istaġun tal-kaċċa għas-summien. Fuq ix-xandir nazzjonali, id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami iddikjara li ma kellux jinfetaħ l-istaġun tal-kaċċa. Naħseb kien ikont tikkonsidra li ma jinfetaħx l-istaġun tal-kaċċa. Wara konsultazzjoni wiesa mal-awtoritajiet tas-saħħa, il-Gvern laqa rakkomandazzjoni tal-Kumitat Ornis sabiex jinfetaħ l-istaġun għall-kaċċa fir-rebbija bejn l-10 ta' April sal-aħħar tax-xahar minn satejn qabel tluħ ix-xemx sa nofsinhar, inkluż fost il-ġimgħa nhar ta' Sibt u Ħadd u festi pubbliċi. Il-kwota nazzjonali għal dan l-istaġun hija ta' 5,000 summiena u ma hemm l-ebda kwota individwali. Il-kaċċa s-summiena tiġi prattikata minn kaċċatur waqt li jkun waħdu fir-raba, iżda fi stqarrija l-Gvern saħaq li skont id-direttivi li nataw mill-awtoritajiet tas-saħħa diġà anzjani u persuni vulnerabbli ma jistgħux joħorġu għall-kaċċa u dan skont l-avviż legali li ġie ppubblikat. Fil-fatt ġew miżmuma l-liċenzji tal-kaċċa ta' dawn il-persuni. L-istess projbizzjoni tot ukoll għal dawk il-persuni li qegħdin kwarantina u oħrajn li huma ordnati joqogħdu f'iżolament. Brabta ma dan kollu l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti, l-FKNK, appellat lill-membri kaċċaturi sabiex mingħajr ebda kompromess josservaw strettament kull regolament u twissija li diġà ħarġu l-awtoritajiet tas-saħħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.